Is-sens taż-żwieġ u l-raġel u l-mara jagħżlu lil xulxin għax jinħabbu. Meta l-imħabba tkun biss affettiva, mibnija fuq il-ġibda naturali, x'aktarx li twassal għal kriżi. Spiss jiġri li l-valur taż-żwieġ ma jiġix apprezzat fl-ewwel snin tal-ħajja miż-żewġa, forsi għax żmien l-erusija ma jkunx wassal għall-iskop tiegħu billi jkunu għaġlu d-deċiżjoni tagħhom biex jiżżewġu meta ma kinux maturi biżżejjed. Maż-żwieġ, ir-raġel u l-mara jsiru l-protagonisti u s-sidien tal-istorja tagħhom fi proġett li se jmexxu l quddiem flimkien. Ħadd m'għandu jippretendi mill-parti l-oħra li tkun perfetta u lanqas m'għandhom iħarsu lejn xulxin bi kritika imma jġibu ruħhom bis-sabar, bil-ftehim u bil-ġenerożità. Inkella jiġri li minflok l-imħabba tidħol bil-mod il-mod ħarsa suspettuża li tikkontrolla il-merti u d-drittijiet ta' wieħed jew waħda minnhom. Għalhekk jiswa taġid meta joqogħdu bil-qiegħda dejn xulxin u jiddjalogaw biex jelaboraw il-proġett tagħhom u jaraw b'dettall dak li għandhom bżonn biex iwettquh. Waħda mill-kawżi tat-tifrik fiż-żwieġ hi li nistennew affarijiet kbar wisq mill-ħajja miż-żewġa meta niskopru r-realtà li hemm limiti f'dak li jista' jagħtina ż-żwieġ u li fih iżjed problemi milli nkunu ħlomna, is-soluzzjoni ma tkunx li naħsbu kif se ninfirdu. Niftakru li ż-żwieġ hu mixja lejn il-maturità u l-vokazzjoni tal-koppja hi li jkunu għodda f'idejn Alla biex jikbru dejjem aktar fl-imħabba ta' xulxin. Hija ħasra meta l-ħajja tal-imħabba tistaġna propju fl-ewwel snin. Biex dan ma jsirx, għajnejn il-miżżewġin iridu jibqgħu juru l-istaġib u t-tama għal dak li daħlu għalih. Hija t-tama fil-ġejjieni li tgħinna nħarsu lil hemm il-kuntrarju mit-tilwim u mill-affarijiet tal-mument li jinqalgħu. It-tama tistedinna ngħixu l-preżent fil-milja tiegħu u ningħataw b'qalbna kollha għal ħajja fil-familja għax l-aħjar mod kif tħejji għall-futur hu li tgħix tajjeb il-preżent. L-ewwel snin taż-żwieġ iġibu magħhom mumenti li jitolbuna nuru ġenerożità lejn xulxin. Dak li beda mill-ġibda tas-sensi jgħaddina biex nibdew inħossu lill-persuna l-oħra bħala parti minn ħajjitna. Dan ifisser il-gost li nsibu fl-inkunu ta' xulxin, meta nsibu l-ferħ tagħna f'dak ta' flimkien aktar mill-ħtiġijiet personali tagħna u nifirħu naraw iż-żwieġ tagħna bħala ġid għas-soċjetà. Irridu nitgħallmu wkoll ninnegozjaw mhux fis-sens tal-logħba kummerċjali u għall-gwadan tagħna personali, imma fis-sens li ħajjitna tkun nisġa ta' ċaħdiet personali u offerti lil xulxin. Fid-dar, id-deċiżjonijiet ma jridux jittieħdu minn naħa waħda imma b'responsabbiltà tat-tnejn. F'kull mument ġdid tal-ħajja miż-żewġa irridu nerġgħu npoġġu bil-qiegħda u ninnegozjaw mill-ġdid il-ftehim biex ma jkunx hemm rebbieħa u telliefa imma jirbaħ kulħadd.